Għal-Forti San Tirmu reġa' wasal iż-żmien tal-glorja. Restawr li tlesta dan l-aħħar u li kien inawgurat nhar il-ġimgħa filgħaxija mill-Prim Ministru jagħti ġieħ lil dik li hija waħda mill-isbaħ fortifikazzjonijiet f'pajjiżna, jekk mhux fil-Mediterran. Din il-binja storika nbniet mill-kavallieri ta' San Ġwan, però mhux biss tatken lil missirijietna mill-ħbit tal-għadu fl-assedju l-kbir iżda anke fit-tieni gwerra dinjija. Fil-fatt fiha wkoll lat ta' strutturi li nbnew fi żmien il-ħakma Ingliża. Ir-restawr sewa 15 miljun euro u sar ukoll bl-użu ta' fondi Ewropej. Min se jżur dan il-post mhux biss jista' jgawdi l-bini u x-xenarji tal-Belt Valletta, iżda jista' jara wkoll il-Mużew tal-Istorja Militari ta' pajjiżna. Intant meta nhar il-ġimgħa filgħaxija saret l-inawgurazzjoni, San Tirmu serva wkoll bħala sfond mill-isbaħ għal serata spettakolari li saret mill-Kumpanija Nazzjonali ta' Sfin Malta. Dan flimkien ma' daq tal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta. Ħadet sem ukoll il-banda tal-Pulizija. Sem sinifikattiv minħabba l-fatt li għal xi żmien din il-binja servit bħala kwartieri tal-Korp tal-Pulizija. F'diskors tal-okkażjoni il-Ministru tal-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici sostna li postijiet storiċi bħal dawn jagħtuna identità. Għalhekk il-Gvern se jkompli jaħdem fuq proġetti oħra ta' restawr. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi ħabbar li ftit tal-jiem oħra se jibda r-restawr fuq il-Funtana ta' Tritoni fil-Belt Valletta. Filwaqt li s-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch fisser li proġetti bħal dawn iservu ta' kalamita għal proġetti oħra.